Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin niċċelebraw is-solennità tat Trinità Qaddisa. Alla li huwa mħabba. Minn hawnhekk minn din il-grotta għażiża id-dedikata lil memorja u lil mawra ta' San Pawl fostna, l-appostu tal-ġnus xandrilna din l-aħbar tas-sew kbira u sabiħa. Alla huwa mħabba. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm il-darba fl-imħabbiet tagħna fittixna lil nfusna. Jew nkella ħrabna mill-imħabbiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew infaħru li Trinità Qaddisa bil-kant tal-glorja. Deus Pater omnipotens,
nitolbu. U Alla missier, inti bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-ispirtu tal-qdusija u rejtna il-misteru tiegħek tal-għaġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. Il-mulej għadda minn qudiemu u għajjad: Jahwe, Jahwe, Alla li jgħader u jħenn, tqil biex jgħadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-ard ta' qima u qal: Jekk jien tassew sibt ħniena quddiemek Sidi, ħajġi Sidi ġa nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu jibsa. Aħfrinna ħżunitna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej Alla ta' missirijietna. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek ismek qaddis u msebbaħ. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebb imqaddes tiegħek. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Eħluq tat-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom. Kunu ta' fehma waħda, żommu sliem, u Alla tal-imħabba u sliem ikun magħkom. Selmu lil xulxin b'ewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha jsellmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla jekk ħabb id-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Aħna nisimgħu il-kelma ta' Alla din il-festa solenni tas-Santissima Trinità, nirrealizzaw li f'kull qari li għadna kemm smajna hemm kelma li nsibuha dejjem, kelma li tirrikorri, il-kelma imħabba. Alla li jgħader u jħenn, tqil biex jgħadab u kbir fit-tjieba u s-sewwa. L-Apostlu missierna San Pawl, meta jitkellem dwar Alla lil nies ta' Korintu, jgħidilhom li Alla huwa Alla tal-imħabba. Kunu ta' fema waħda, żommu sliem, u Alla tal-imħabba u sliem ikun magħkom. Huwa Ġesu stess li fl-Evanġelju skont San Ġwan f'dan il-silta mill-kapitlu 3 jispjega lill-għaref tal-liġi Nikodemu li Alla, lid-dinja, lill-umanità, lill-ħolqien li ħareġ mir-rida tiegħu iħobbu. Alla hekk ħabb id-dinja. U l-missjoni tal-Iben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu hija missjoni ta' mħabba. Alla hekk ħabb id-dinja li ta' lill-Ibnu il-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Min hawnhekk, minn dan l-ara għażiż, minn din il-grotta għażiża, l-Apostlu missierna San Pawl, priġunier fit-triqtu lejn il-ġudizzju tal-Imperatur, ċittadin Ruman li appella il-kawża tiegħu quddiem Ċesari, minn hawnhekk l-Apostlu missierna spjega lil Maltin missirijietna min kien Alla tiegħu. Alla li huwa mħabba. Min dan il-post għażiż, il-Maltin mhux biss semgħu il-kelma qawwija tal-Apostlu. Min dan il-post għażiż ħadu il-fejqan. Wara li fejjaq lill-Missier Publiu, l-atti tal-Apostli jgħidulna li ġabulu il-morda kollha tal-gżira u Pawlu fejjaqhom fl-isem tal-mulej Ġesu. Ix-xhieda tiegħu ta' dan Alla li huwa mħabba kienet xhieda konkreta. Għallimna kif l-imħabba ta' Alla veru u ħaj tagħtina l-fejqan. Dan iż-żmien ta' pandemija jiena minn hawnhekk nixtieq nitlob l-interċessjoni tal-Apostlu missierna biex ikompli fakkarna f'dan il-messaġġ qawwi u sabiħ. Alla mhuwiex l-argużin il-bogħod li qiegħed biex jaqbdek f'xi ħaġa u jikkundannak u jsawtek. Alla tant ħabb id-dinja li tagħli l-Ibnu biex kull min jemmen fih isalva.
u jkollu l-ħajja ta' dejjem. L-Apostlu missierna għandu bżonn ifakkarna li aħna imsejħin biex inkunu ta' fema waħda u nżommu is-sliem. U Alla tal-imħabba u sliem ikun magħna. San Pawl kien iħobb jikkonkludi l-ittri tiegħu bħalma jikkonkludi wkoll din it-tieni ittra lil Korintin li minna qed nieħdu s-silta finali billi iħeġġeġ lill-insara isellmu lil xulxin bewsa qaddisa. Is-sinjal konkret fiżiku tal-imħabba huwa wkoll is-sinjal kemm Alla iħobbna. Isellmulkom l-aħwa qaddisin kollha. U San Pawl jikkonkludi din it-tislima li biha bdejt din l-Ewkaristija minn hawnhekk jien. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Din tkun fil-ħadd ta' solennità ta' Trinità Qaddisa il-barka u l-awgurju li nagħtu lil xulxin. Li aħna nkunu wkoll xhieda tal-fejħan li ħadna minn dan l-ambjent qaddis fil-ħajja tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin. Kull meta nħarsu lej persuna naraw fiha xbija qaddisa ta' Alla, imini, ġiet minn fejn ġiet. Jalla aħna nikbru fl-imħabba lej kull wieħed u waħda minn ħutna, huma minn huma. Anke jekk forsi il-miġja tagħhom ma kienitx imħabbra jew skomda jew ġejjin f'xi dingi. San Pawl jallimna nikbru f'din l-imħabba. U minn hawn nitolbu wkoll li l-imħabba li nuru ikun ukoll infisra fis-solidarjetà tal-pajjiżi ta' madwarna, l-iżjed il-pajjiżi Ewropew. Minn hawnhekk nitlob l-interċessjoni ta' San Pawl biex Malta ma nħalluwix weħda. Aħna ma nisfawx weħidna, imma l-imħabba tagħna tkun parti minn katina ta' solidarjetà li biha aħna l-bnedmin nuru li tassew bnedmin. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu tassew magħna. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Ejjew nitolbu l-interċessjoni qawwija tal-Apostlu missierna San Pawl li minn hawnhekk minn dan il-post qaddis għarrafna li Alla huwa mħabba, li Alla huwa missier u liben u l-Ispirtu Santu. L-ewwel nett għad-dinja u għall-pajjiżna biex ikonna l-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu għall-mexxija kollha tal-pajjiżi biex fil-kuxjenza tagħhom u d-deċiżjonijiet li jieħdu iħarsu lejn kull bniedem bħala ġbija ta' Alla. Nitolbu biex aħna qatt ma niċċdu s-sejħa tagħna li nkunu imħabba konkreta fil-ħajja ta' xulxin. Li qatt ma niċċdu l-għoża lil xulxin u li nfittxu l-għaqda u s-sliem. Nitolbu. Minn hawnhekk nitolbu għal morda kollha tagħna għal kull min għandu bżonn tal-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem. U nitolbu l-interċessjoni tal-Apostlu missierna biex aħna nilqgħu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu id-don tal-fejqan. Glorja lill-missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna biex il-mulej iħaddanhom bil-bewsa tal-paċi dejjiema. Glorja lill-missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek. Aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq
Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Najibnek il-waħdin u mal-Ispirtu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna imma għax fi 3 persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li jintarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw 3 persuni f'natura waħda, mażulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. Dan il-misteru jfaħruk l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini, li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jkantaw bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi, reġerat il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, ma' San Publiu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu, kif għallimna San Pawl. Missierna li inti f'ismu wiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal nagħtijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu flimkien it-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulejja la tagħna qawwina fir-ruħu l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ejjew bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna nitolbu għal pajjiżna billi nkantaw l-innu Malti. Kbir li llum fis-solennità ta' Trinità Qaddisa qed inniedi d-dokument Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed. Dan id-dokument jurina b'mod sabiħ ħafna il-viżjoni tal-Knisja f'Malta u l-proċess ta' tiġdid tal-Knisja ispirat minn din il-viżjoni. Min qalbi nirringrazzja lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom fit-tnissil ta' dan id-dokument li ġew ukoll rivedut f'dawn l-aħħar xhur fid-dawl tal-esperjenza li għexna wkoll bil-pandemija COVID-19. Knisja Waħda Vjaġġ Wieħed jagħti viżjoni li għandha rabta partikolari mal-viżjoni tal-Papa Franġisku, b'mod partikolari mal-eżortazzjoni apostolika tiegħu Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Evanġelju, u mal-mod kif il-Papa jifhem dan il-proċess ta' tiġdid fil-kuntest ta' knisja lokali. Dan id-dokument jindika wkoll impenji partikolari tal-Arċidjoċesi għall-4 snin li ġejjin fid-dawl ta' dan il-proċess ta' tiġdid.
Insejjaħ lill-entitajiet kollha tal-Knisja f'Malta, parroċċi, kongregazzjonijiet reliġjużi, skejjel, movimenti tal-lajċi, familji u oħrajn biex jagħmlu tagħhom din il-viżjoni u jitlu fil-proċess ta' discerniment propost. It-tiġdid li qed ikun propost mhux xi ħaġa li se tkun imposta minn fuq għal isfel, imma se jkun tassew proċess ħaj li jikber b'mod organiku fl-aspetti kollha tal-Knisja f'Malta. Millum id-dokument huwa aċċessibbli fuq il-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta www.knisja.mt. Nistedilkom ukoll biex taqrawh u biex flimkien tkunu parti minn dan it-tiġdid tal-Knisja. B'dan il-mod imdawlin u mmexxijin mill-Ispirtu ta' Alla. Bħala poplu pellegrin inkomplu nikdbu l-istorja tal-Knisja f'pajjiżna li bdiet bil-miġja fostna tal-Apostlu missierna San Pawl li lejh nibqgħu dejjem grati. Nitolbuh jidħol għalina għall-Knisja f'Malta u għal pajjiżna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.